Il-ħadd tas-sitt ġimgħa matul is-sena, sena ċe, qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 6, vers 17 u minn vers 20 sa vers 26. F'dak iż-żmien Ġesu niżel ma' 12 u waqaf wita flimkien ma' kotra kbira ta' dixxipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalem u mixtajta ta' Tir u Sidon. Ġesu rafa' għajnejh lejn id-dixxipli tiegħu u qal: ħenjin intom il-foqra, għax tagħkom hija s-saltna ta' Alla. Ħenjin intom li għalissa bil-ġuħ, għax għad tkunu mxebbejn. Ħenjin intom li għalissa tibku, għax għad titennew. Ħenjin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jobodukom, jaqtawkom minn magħhom, jajrukom u jwarbu isimkom bħalli kieku kien xi ħaġa ħażina. Dakinhar li jiġrilkom hekk, ifirħu u waqbżu bil-ferħ, għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. L-istess għamlu mis-sirjietom lill-profeti. Imma ħażina likom, intom Lonja, għax il-faraġġ tagħkom ħattuh. Ħażina likom, intom li għalissa mxebbejn, għax għad tkunu bil-ġuħ. Ħażina likom intom li għalissa titku, għax għad tnewħu u tibku. Ħażina likom meta kulħadd isemmikom fil-ġid, għax l-istess għamlu mis-sirjietom lill-profeti foloz. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'inhu l-għajn vera tal-ferħ u l-kuntentizza li ħafna isibuha diffiċli li jaċċettaw? Ġesu jibda it-talim tiegħu fuq kif tgħix biex tiret is-saltna tas-sema billi jindirizza il-punt ta' fejn wieħed jista' jsib il-ferħ veru. Il-kelma ħenjin letteralment tfisser mimlijin bil-ferħ jew imberkin. It-triq ta' Ġesu li twassal għal dan il-ferħ vera imma titlob trasformazzjoni minn ġewwa, konverżjoni tal-qalb u l-moħħ li jisseħħ biss b'deċiżjoni personali u bid-don tal-Ispirtu Santu. Kif inhu possibbli li wieħed isib il-ferħ fil-faqar, fil-ġuħ, fin-niket u fil-persekuzzjoni? Jekk irridu nkunu mimlijin bil-ferħ u l-paċi tas-sema, allura irridu niżbujtaw lilna nfusna minn dak li jista' jaqtana mimma Alla. Il-bniedem li huwa fqir fl-ispirtu għandu spazju għall preżenza ta' Alla fih. Din tnissel ferħ etern li jibda minn hawn u jkompli għall-eternità. Dan il-ferħ ma jifmux min ma jduqux. Huwa ferħ li lanqas minn daq ma jista' jfissru. Jista' biss jistieden lill-oħrajn biex huma wkoll iduquh aktar milli jippruvaw jifhmuh b'moħħhom. Xi biċċa kejk tajba, inutli tipprova timmaġina jekk għandix toma tajba jew le. Sakemm ma tasalx biex inti dduqa ma tistax it-tema u għalhekk tiggusta. Il-bniedem li huwa bil-ġuħ fl-ispirtu huwa l-bniedem li jfittex in-nutriment u l-qawwa tiegħu fil-kelma ta' Alla, fis-sagramenti u b'mod speċjali dak tal-qrar u tat-tqarbin imqaddes fejn aħna nirċievu lil Ġesu innifsu l-ikel ta' ruħna. Il-bniedem li jitnikket u jibki fuq ħajja moħlija u fuq id-dnub huwa bniedem li jasal għal indiema sinċira. Din twassal għal ferħ u għal libertà
mill-iskjavitu tal-ħtija u tal-oppressjoni. Alla jirrivela lilu nnifsu lil dawk li huma umli f'qalbhom u jurihom l-għajn tal-ħajja fil-milja kollha tagħha u tal-ferħ li jiġi biss minnu. Ġesu iwiegħed lid-dixxipli tiegħu li dak li ser induqu fil-ġenna se jkun ħlas bil-wisq ola għat-tiġrib u liebes li jkollna ngħaddu minnu biex ngħixu kif iridna hu. U inti, sibtu il-ferħ veru? Jekk le, għati ċans lil mulej idewqek dak li d-dinja ma tistax tatik, l-imħabba safja u bla kundizzjoni. Jekk iva, qiegħed tożsu u tkabbru fik billi tfittex dak li hu n-nutriment vera tar-ruħ tiegħek, Alla nnifsu. Mulej, kabbar il-ġuħ tiegħi għalik u kompli urini kif għandi ngħix fl-imħabba tiegħek. Marija, ommi għażiża, int li għext fqira fl-ispirtu, imma ma kien jonqsok xejn għax kellek lil Alla miegħek, l-awtur ta' kull ħaġa tajba. Allimni biex inżomm lil Alla l-ewwel post f'ħajti, ħalli jien ukoll ngħix fil-veru ferħ tiegħu. Amen.